Kien hemm domanda qawwija minn bosta nies. Dan kien il-kliem tal-kap eżekuttiv tal-Awtorità għall-Bini u l-Kostruzzjoni l-BCA, il-Perit Rodrigue Bonnici, feluq is-sena minn meta tnieda s-servizz ta' assistenza professjonali b'xejn minn avukat jew perit rigward xi kwistjoni li tkun inqalet fuq sit tal-kostruzzjoni. Fl-ewwel sena mill-introduzzjoni ta' dan is-servizz 1200 persuna għamlu użu minnu, b'966 jew 81% minnhom kellhom il-każ tagħhom konkluż. Sa dan it-tant il-kumplament tal-persuni li jagħmlu użu minn dan is-servizz il-każ tagħhom għadu għaddej u mistennija jkollhom risposta dwar l-eżitu fil-ġimgħat li ġejjin. Fit-tnedija s-sena l-oħra il-BCA b'kollaborazzjoni mal-Gvern kienu ħabbru li tlaħqu 20 perit u avukat li se jkunu disponibbli għal pubbliku sabiex wieħed jagħmel użu minnhom f'dak li għandu x'jaqsam purament ma' kostruzzjoni. Dan is-servizz ġie mniedi proprju għal dawk il-persuni li ma' ġenbhom hemm xi xogħlijiet fuq sit ta' kostruzzjoni li qed jaffettwaw il-proprjetà tagħhom. Dan fil-waqt li wieħed jista' jara huma drittijiet tiegħu legali bl-assistenza ta' avukat jew perit. Dwar dan One News ħal-kummenti tal-kap eżekuttiv tal-BCA il-Perit Rodrigue Bonnici fejn ta' elenku ta' uħud mill-problemi li n-nies jersqu bihom għandhom fil-waqt li saħaq kif dan is-servizz jimxi id fit mal-linja speċjalizzata 138. Servizz prinċipali kien kwistjonijiet fejn kien hemm issues fuq rigward il-meta statement kif qed isir ix-xogħol, kien hemm kwistjonijiet ukoll mistoqsijiet fuq il-condition report, jiġifieri ir-rapport tal-proprjetà qabel bda x-xogħol, u anke kellna kwistjonijiet imbagħad jew mistoqsijiet legali fuq issues ta' żewġ bidu nofs, fuq issues ta' fiex jista' jsir ix-xogħol, jiġifieri aħna min-naħa tagħna rajna wkoll li f'ċertu sitwazzjonijiet kellna bżonn ukoll l-assistenza kemm ta' perit u anke ta' avukat fuq l-istess każ. Tkellimna wkoll mal-Ministru għall-Ġustizzja u r-Riforma fis-settur tal-kostruzzjoni Jonathan Attard fejn tenna li l-ammont ta' nies li għamlu użu minn dan is-servizz fl-aħħar sena huwa xhieda ta' kemm kien hemm bżonn tiġi provduta din l-għajnuna. L-ammont ta' persuni li rrikorrew għal dan is-servizz f'din is-sena li fih ġifarat dan is-servizz ġdid minn naħa tal-BCA huwa l-akbar konferma ta' kemm kien hemm bżonn illi jiġu provduti dawn it-tip ta' servizzi biex l-awtorità minn waħda limitatament regolatorja fl-industrija tieħu wkoll rwol ta' appoġġ u ta' sostenn lil dawk il-persuni dawk it-terzi li huma affettwati mis-settur tal-kostruzzjoni.